Ninsab kmini ħafna u gżira ta' kemuna, bajja ta' metterawa medjena minn sabiħa u timkien ma' Ray Azzopardi mill-MTA illum ħan nitkellmu fuq din il-bajja ta' St Marija. Bonġu Ray, u qajjimtini kmini. Naħseb lila qajjimtu kmini, bonġu. Kanna ummu kmini biex niġu hawnhekk kanna raw sbuħija ta' din il-bajja. Però naħseb biex nibda Ray ngħidlek aħna nassoċjaw kemuna ma' Blue Lagoon u forsi mhux it-turisti biss anke l-Malti meta ngħidu ħamorġa ta' kemuna. Ġo moħna dritt il-Blue Lagoon, però m'hemmx il-Blue Lagoon biss. Le, vera. Comino hija gżira sabiħa ħelwa ħafna, għandha l-bajjiet tagħha, għandha ħafna bajjiet, imma l-perspettiva f'moħħ il-pubbliku hi li Comino hija l-Blue Lagoon. Jiena naħseb il-perspettiva tagħha għandha il-marketers, kemm mat-turisti u kemm anke mal-lokal, u imħabba din il-popolarità tal-Blue Lagoon, jinħolqu ċertu intoppi ta' volum ta' nies. Tina rajnija dal-aħħar snin, minn sena sena dejjem jiżdiedu, ammont ta' nies fenomenali għas-sajz tal-bajja li hu bħala Blue Lagoon. U għal daqstant dejjem ħsibna kif nistgħu nagħmlu biex nippruvaw jixterdu naqres jgħid daw in-nies fuq Comino wkoll. M'hawnhekk daħlet l-MTA. Issa, mela dis-sena bdejna with basically full management ta' bajja ta' St Marija, kif qed taraw hawnhekk. Kif qed tara misfel Lifeguard Tower, mela jkollna anke il-lifeguards hawnhekk minn ċertu żmien minn nofs Ġunju sa nofs jew lejl aħħar ta' Settembru jkollna il-lifeguards. Hawn operatur ukoll li jagħti servizz ta' umbrellas, eċetera. Għaw operatur ukoll li llum għandu kiosk biex dak li jkun ma tistax tħalli bajja hawnhekk. Fl-qel tas-sajf minn qar bieda ma jista' jieħu possibilità ta'. Għandhom il-faċilità li tħejġu meta tgħidu kollox magħhom imma ħajkun hawn minn fejn jixtru wkoll. Għaw anke servizz ta' għaw public toilets li qegħdin kif qed tarahom hemm wara, kemm tal-irġiel u kemm tan-nisa. U anke qed jiġi estiż is-servizz ta' li jistgħu jiġu hawnhekk bil-dajsa kemm minn Malta u kemm anke minn hawn. Infatti kont ħanejdlek Ray illa għaliex biex tasal hawnhekk is-servizz bħalma bdejt fil-bidu jiena li meta inti tara anke kartelluni barra u hekk jgħidulek Comino Blue Lagoon. Ġifieri kulħadd hekk biex tasal hemm irbit logħtuk is-servizzi. Iva, beda, ovvjament iżjed ma jkun hemm domanda iżjed ukoll jista' jikber is-servizz. Id-domanda hija ġdida. Din hija idea ġdida biex niftħu kif qed ngħidu niftħu kif jista' jkun Comino għal pubbliku kollu. Servizz hemm hija, servizz hija hemm u kemm minn Malta u kemm minn Għawdex, kif qatt diġà qabel. Ma kif qed ngħidu, jekk id-domanda tikber ovvjament is-servizz ikber. Anke qed nitkellmu ma' operaturi dawk li operaw id-day tours biex ma jibqgħux jgħidu isma' Blue Lagoon, ma jgħidu Comino, u Comino għandek. In generali. Iva, Comino in generali, u għandek ukoll possibilit varjati, ġviri barra Blue Lagoon, ovvjament Santa Marija, biex ma najdux kif rajt inti dal-għodu aħna uġejjin. Xenarju mill-isbaħ, minn fuq il-boat, specialment bil-bahar jekk ikun kalma, għandna xenarju mill-isbaħ. Ġviri il-ġurnata tibda, dak li jkun jiġġurnata hawnhekk, tibda min kif titlaq minn Malta? Mill-vjaġġ. Ekku, mill-vjaġġ. Però mhux jgħidu biex tasal hawnhekk, mhux biex bis-servizz tal-bajsa wkoll meta tista' sal pereżempju Blue Lagoon u tiġi bil-mixi. Ekku. Jgħu servizz ukoll. Eħe, bnieda jista' jinżel Blue Lagoon u għaw mixja ta' xi 17-20 minuta, dependi kif jieħu dak li jkun. Triq hija tajba mhux xi triq imħarta. U ovvjament ma jibqax fl-erja tal-Blue Lagoon fejn illum aħna nikkalkulaw li jillandjaw jinżlu nies bej 3,000 u 4,000 ruħ kull jum. Bej 3,000 u 4,000 ruħ kull jum. Ejja, li tagħmel. Iva, xorta, għandu sabiħ tiegħu ta' wkoll jiġifieri, ma nistax ngħidu m'għandux sabiħ tiegħu. Imma l-popolarità tiegħu stess ġabet is-sitwazzjoni biex inhi. U għal daqstant aħna kellna naħsbu biex naraw kif nistgħu. Ekku, manka bdejna naħsbu kif nistgħu inxerdu dan il-possibil tal liġu, mux għedna għedun nisliġu, imma ejjew, għaw ħafna bajjiet fejda, għaw dinja, fuq dinja wahda minnom, fostom, servizzi kollox, għaw kif għatlikaw kiosk, għaw operatur. Kważi nazzar dan ej, Ray, jek ġejt kemuna, ġejt il-Blue Lagoon, xa vjament il-Blue Lagoon bħamma d-dina najdu
Okay. U għadlu l-lagun. U kum imli jennek, kita taħt inti kwarta mixi kollox, 20 minuta maximum. Fejt ħanimxija, ħansib post, ħansib fejn għamel id-dekċe, bil-kjoz, bil-public toilet, bil-lifeguard service. Biex nkunu għadna kollox, mux neċessarjament li bnidem jikri dekċer u umbrella. Eżatt. Jista' ġibdija għax għaw spazju bizzejt fuq il-bajja għal-publiku. Ekku, tista' toqgħod fuq x'gumant, tista' ġibdi l-sambet tiegħek, id-dekċer tiegħek, eċetera, eċetera. Però servizz qegħdin hawn, dak li jkun ma jriġ ġor, dak li jkun ma jriġ ġor lajk jgħu l-għadda, għaw kollox, issib kollox. Ej, grazzi li kont magħna llum. Ejba. U llum vera minn ġid il-bajja kwieta, aħna wqgħat għadhom ħajġi armaw. Però qed nagħtu alternattiva n-nies li jżuru tagħmilna li mhux il-lagun bissem niżaqgħu din il-bajja tiġi wkoll. Nixtieq insi ċarġa żgħira? Mela. Il-gvern ovvjament jagħmel servizz ta' waste management hawnhekk ukoll bħalma jagħmel. Kollum kien? Unistawna. Għandek jgħat taħt il-dekan tal-Ministeru ta' Għawdex. Kemmi la' dik. Il-Ministeru Għawdex. U lajta tija li dinja bajja verġni. U nishtiqu li kista jkun il-nies jihdu xsiba billi ma jħamġux. U jekk iġibu affarijiet magħhom, jihdu għom mux għallu għom. Għek importanti? Ħafna, ħafna, ħafna. Li kullħat ikun responsabli il jekk inti mor ġurnata baħar. Mort fejn mort, ġbart l-affarijiet tiegħek għaw ibda żbins kollim kien. Ġifieri ma niskuża li Massim ma kienx hemm u ħallejt warajja. Ejja, għandha tkun għajta nazzjonali, tagħma qed insemmija għal dilbajja x'dinja bajja. Issa ġdidu, ġdida, ekku. Aw kif tara wkoll swim zone ġifieri kollox qiegħed għandna kważi fuq il-mer. Għandna kważi fuq il-mer. Napprezza, thank you li tajtni ċans ngħaddu tal-messaġġ. Issa xuga manu Marja, eh? Grazzi, grazzi għalli għajbni kmini u ġejna. U għahna minn hawnhekk minn ġewwa l-bajja ta' St Marija Bay Comino insemmi. Grazzi. Għadna fuq kemmuna propju mhux il-bot mill-bajja ta' Santa Marija u ddim l-uniku kappella illi jgħu u flimkien ma' Edward. Zammit mill-hemm tiegħek għandna nitkellmu fuq kemmuna ġenerali. Edward. Bonġu. Kemm ikun hawn kwieta u filgħodu sabiħ. Omna kien. Però se tilgħax-xemx u qed tibda tinħas taħraq. Tibda tħoss oħra. X'i tgħidli fuq kemmuna, Edward? Lo ħaġa grazzi tal-li ovvjament. Sexultana. Sibtu l-ħin li niġu għaw dolodu kmini. Kemmuna hija iktar minn ġust il-bajjiet. U din hija l-biċċa xogħol kbira li qed tagħmel l-awtorità flimkien mal-Ministeru għal Għawdex u entitajiet oħra biex nippromovu iktar id-destinazzjoni ta' Kemmuna. Kemmuna mhijiex ġust il-deck chairs u l-umbrell fejn tiġi mal-beach, imma hu ħafna ħafna xwieħed jista' jagħmel. Hawn postijiet anke storiċi, kappella, l-batterija, l-kastell. Għandek il-walks, għandek il-snorkeling, għandek il-diving, għandek il-climbing. Hawn attività li wieħed jista' jimla ġurnata u naħseb iktar minn ġurnata, x'anke tista' tiġi camping hawnhekk. Infatti hawn camping site ukoll. Illum manka bl-amenities li hawn mad-dawra, il-camping tiegħek jista' għast kważi kważi ġor ħafna affarijiet miegħek. Tieħu l-affarijiet minn hawnhekk. Ekku, ekku. Ġieri il-Kemmuna fil-ħolistiċità tagħha għandha ħafna x'toffri għalkemm aħna narawha ġest sal-lum kważi kulħadd jibdej Blue Lagoon, Blue Lagoon, Blue Lagoon. Hija iktar minn hekk, il-bajja ta' Santa Marija, kif qed ngħidu. Ġej ta' għamilt nofs tagħna bil-qiegħda fuq id-dekk ċeru ma tforsi mmurt naqra mixja u anke fix-xitwa. Fix-xitwa. Għalhekk kont ġej Edward, mhux aħna nassoċjaw Kemmuna ma' Blue Lagoon u nassoċjaw ukoll mas-sajf. Ġis-sajf jisu t-semmas mela t-laqna ġurnata Kemmuna. Però hija destinazzjoni wkoll. Nistgħu ngħidu anke fir-rebbija, fil-ħarif u forsi mhux daqshekk fil-qel tax-xitwa, però bħalma tgħid inti jekk ħadd tiġi camping. Il-meraviglja. Il-meraviglja li jkun hawn fix-xitwa. Tidbrejk għall-kwiet. Litteralment huwa l-post li għandek tiġi fih. Minnu dilettant tal-fotografija. Għaw xenari minn inkredibli, dolodu konna d-dejjin minnaħam tal-kosta minnaħa l-oħra, mux minnaħa ta' Għawdex. Ix-xenarju kien xi ħaġa trement, ġifieri l-asafa li jkun li jpoġġu propju fuq jkun qed ipassu fuq Kemmuna. Hija xi ħaġa inkredibbli. Aw ħafna x'tagħmel, aw ħafna x'tagħmel. U din hija ġust biċċa żgħira. Staw ngħidu Edward illi qegħdin fil-qel tas-sajf. U
شو وضع من كويت ترانكوليتا؟ آسيا بارا؟ آسيا بارا في الشتوى. متى يكون أكثر كويت؟ كم تريلاكسي أكثر؟ إنكريديبلي. سبيشالمنت. هنا قام النازمين كنا نجوا الهبطة البدو تاع لحر تاع أبريل البدو تاع مايو. هي شهاجة إنكريديبلي. كنا ذاك كيف انتمت الشتوى. دهلة الربيع. الهدورة مع الدورة هي شهاجة الناتورة هي شهاجة إنكريديبلي. إنكريديبلي. Għabxie tal-kollox, minni t-mudin ġogja, minni t-mudin xie. Dolo t-stessa, rajba, eżat, minni ġogja, ġerġi minn ġollu, kan domini kun camping u koll. Jajt, jina jt minn varja, mux ġast għadġo l-kamp. Edward, għaw ħafna affarijiet x'tagħmel u parti il-bahar u l-bajjiet li hawnhekk, però l-enfiżi tara dejjem tmur fuq l-inda fuq kif inżommu l-post. Hawnhekk hawnhekk joffri sfidi iktar differenti minn meta tkun on mainland ħa ngħidlek qiegħed Malta qiegħed għawdex. Għax hawnhekk l-iskart li jinħoloq li jiġi ġġenerat irid jiġi trasportat lej jew lej Malta jew lej għawdex. Allura huwa importanti dejjem li nżommu nadif, però hawnhekk għandek naqra challenge kbar li meta se jkollok borża bl-iskart. Din għandha proċess wara, jrid jinġar b'dajsa, jrid imur għawdex, jew imur Malta, hemm proċess itwal. Allura huwa importanti ħafna. Aktar attenti eżatt, inkunu aktar responsabbli lej dak li għandna madwarna u iktar ma nibżgħu għalih, iktar għandna x'noflu. Ma nuġ ngħidu għat-turist wara kollox, aħna turisti f'pajjiżna wkoll. Aħna ngħixu f'pajjiżna, ma nagħmlux biex noġbu lit-turist. Għana rridu ngħixu f'ambjent li huwa tajjeb. Eżattament, naqbel miegħek 100% u l-appell tagħna jmur li kull fejn inkunu jekk fuq il-bajja, jekk f'kemmuna, jekk Malta, jekk għawdex, inżommu n-nadif u nkunu responsabbli tagħna nfusna li x'aħna meta morru f'post nsibuh maħmux ingergu ngħidu jew ħmieċa u ħalli saqlem. U għanna din l-idea li nżommu nadif għax għaw it-turisti. Nżommu turisti għax għalina, għalina, għanna parti mill-abitanti ta' dawn il-blajet. Edward, grazzi tal-illum ġejna ġewwa Kemmuna u nifu sena nitħattu iktar fuq il-bajt ta' Santa Marija kif fuq il-Kemmuna in ġenerali. Grazzi ħafna.